It-tifel ta' 3 snin mill-Eritrea li tilef lill-ommu f'inċident ta' traffiku fil-Libja wasal Malta 2 filgħaxija għal ħabta tas-6. Fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sarulu diversi testijiet mediċi qabel imbagħad ingħaqad ma' missieru. Ma setax jonqos li l-missier ikun ferħan. Tkellem magħna permezz ta' traduttur. We are feeling happy. Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin spjega kif il-ħidma bdiet hekk kif ġew infurmati bil-każ. Dan wassal biex it-tifel ittieħed f'post sigur fit-Tripli bl-għajnuna tan-nies tal-UNHCR. Eventwalment saru kuntatti oħra li waslu biex il-linja tal-ajru Medavia offrit li ġib lil dan it-tifel mingħajr ħlas. Dwar dan tkellem ukoll il-President tal-Kummissjoni Immigranti, il-Monsinjur Filip Kalleja. Malli għalli ridna naraw kif nagħmlu nġibuh. Tajna l-informazzjoni anki l-Ministeri, u kien press mandu dritt, għax mux refuġjatu, mandu dritt. Tlabna u ħadna gost li... Kif tħossok issa li saru l-arranġamenti biex jasal? Nħossu farħan li għalmenu għam l-ispirtu umani, li f'kas bħal dan, kwistjoni ta' ħafna wieħed jifhem, japprezza, u mod sabiħ jirraġuna. Il-wasla ta' dan it-tifel f'pajjiżna saret wara ħidma kontinwa mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin b'koordinazzjoni mal-Ministeru għall-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali u l-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali. Aħna kellna istruzzjonijiet mill-Ministru biex ngħinu ħan nifaċilitaw il-trace ta' dan it-tifel u hawnhekk ovvjament jidħol l-importanza tal-Ministeru tagħna illi każijiet bħal dawn nużaw il-contacts diplomatiċi li għandna u anke il-networking li għandna biex nagħmlu xogħolna ħalli nkunu ta' servizz għall-pubbliku in ġenerali u għal każijiet umanitarji bħal dawn. Dan l-isforz kien apprezzat minn ħafna mhux l-inqas il-missier. We are happy by our son to come here, especially with his father to contact. So even I think again, thanks more. It-talba biex dan it-tifel jingħaqad ma' missieru f'Malta bdiet wara li Tages missier it-tifel ingħata l-aħbar li martu mietet f'inċident ta' traffiku. Tages li għandu 47 sena kien wasal Malta fl-2012 meta ibnu kellu ftit anqas minn sena u issa jinsab residenti il-Furjana.